Dik li bdiet minn ċajta bejn il-ħbieb issa ħadet il-forma ta' attività bl-isem ta' The Barber Rumble u l-fondi kollha se jmorru għal Puttinu Kers. Grupp ta' żgħażagħ li jiltaqgħu għand il-barbier iddeċidew li jorganizzaw 5 ġlidiet ta' boxing u minkejja li mhumiex boxers professjonali kollha kemm huma tħarġu u talmu t-teknika marbuta ma' dan l-isport. Lejlit l-attività għal din il-kawża ġusta tkellimna ma' dawn iż-żgħażagħ li se jkunu qegħdin jieħdu sehem f'din l-attività kemm jekk se jiġġieldu u anke referees. Din l-attività bdiet bħala ċajta u iddeċidejna nagħmlu xi ħaġa ikbar. Imma fl-istess kien nagħmlu xi ħaġa għall-karità. Għedna ejja nagħmlu xi ħaġa biex ngħinu l-ta' Puttinu. U ħloqna dal-event tal-boxing. Ħlaqna 5 fights li ħadkun għal-kawża tajba. Mhux boxers, però trajnjaw kienet naqa' short notice, tellgħu naqa' teknik. U deċidew li kulħadd jagħmel ġlieda. Ġifieri minn ġlieda waħda spiċċajna b'5. Ġifieri awareness għall-Puttin u awareness anke forsi għall-isport tal-boxing minn forsi jrid jibda dal-isport ukoll. Nisperaw li fl-aħħar mill-aħħar niġbru xi ħaġa sewwa għall-kawża ġusta. Din l-attività se tiġi organizzata għada l-ħadd fil-Wise Guys Boxing and Intense Fitness Gym f'Buġibba.